Naqraw minn Atti, kapitlu 9, minn vers 10. Issa kien hemm ċertu dixxiplu f'Damasku jismu Ħananija. U s-Sid qallu f'viżjoni Ħananija. U qal, ara, hawn jien Sid. U s-Sid qallu, mur fit-triq imsejħa dritta u staqsi fid-dar ta' Ġuda għal wieħed Tarsjan jismu Sawlu, għax ara qed jitlob. U f'viżjoni ra raġel jismu Ħananija dieħel u jpoġġi jdeh fuqu ħalli jerġa' jirkupra l-vista. Imma Ħananija wieġeb, Sid, smajt minn ħafna nies dwar dar raġel, daqskemm għamel den il-qaddisin tiegħek f'Ġerusalemm u hawnhekk għandu awtorità mingħand is-saċerdoti ewlenin biex jorbot lil dawk kollha li jinvokaw lill-ismek. Imma s-Sid qallu, mur, għax dan huwa għalija strument magħżul biex iwassal ismi quddiem il-Ġentili u Slaten u Wlied Iżrael. Għax jien qatt nurih kemm jeħtieġlu jbagħti għal ismi. U Ħananija telaq u daħal fid-dar u poġġa jdeh fuq u qal, hija Sawl. Is-Sid, Ġesu li derlek fit-triq li fiha ġejt, bagħtni ħalli tirkupra l-vista u tintela bl-Ispirtu Santu. U dikment waqgħu minn għajnejh qishom qxur u rkupra l-vista. U qam u tgħammed. U wara li ħall ikel issaħħaħ. Passaġġ li qrajna fih numru ta' lezzjonijiet interessanti għalina illum. Pereżempju, nistgħu ninnotaw kif qatt ta' ubbidjenza tagħna avvolja jista' jidher ċkejken u xi drabi jmur kontra r-raġuni, jekk ikun skont ir-rida t'Alla isir att sinifikanti u determinattiv fil-pjan wiesa tal-providenza t'Alla. Ħananija obda dak li qallu jagħmel is-Sid u nistgħu ngħidu li l-karriera tal-Apostlu l-aktar influenti ġiet varata. Ħananija josfor minn quddiem għajnejna u ma nerġgħux narawh aktar, ir-rwol tiegħu f'dan id-dram tal-Atti kien żgħir imma sinifikanti ferm tal-ima għalina. Li għad żgħir t-obbidjenza jista' jkollu konsegwenzi importanti u sinifikattivi. Però nixtieq illi dalgħodu aktar nġib l-attenzjoni tagħkom għal vers 11, vers 16, fejn naqraw hekk. U s-Sid qallu, mur fit-triq imsejħa dritta u staqsi fid-dar ta' Ġuda għal wieħed Tarsjan jismu Sawlu, għax ara qed jitlob. F'dan il-vers għandna verità mill-isbaħ. Alla josservana u jinnota speċjalment talbna. Innotaw l-attenzjoni li Alla tal-il Sawl. Kien jaf it-triq li kien jgħix fiha, mur fit-triq msejħa dritta. Kien jaf id-dar fejn kien qed joqgħod, staqsi fid-dar ta' Ġuda. Kien jaf minn fejn kienu x'jismu, ara wieħed Tarsjan jismu Sawlu u fuq kollox kien jaf li qed jitlob. Għax ara qed jitlob. Alla josservana. Ta' bilħaq huwa adattat l-isem li Ħagar tat lil Alla. Jekk tiftakru meta qalt lu El Roi, intalla li tarani. Jew intalla li tara. El Roi. Imisna nkunu mfarġa l-aħwa. Mhux ftit minn dal-fatt meraviljuż illi Alla jarana. Inkun fejn inkun, jiġifieri, inkun kif inkun, nagħmel x'nagħmel, Alla qed josservani. Alla qed jinnotani. Nistaqsikom, qed ngħixu ħajjitna b'din il-konsapevolezza, b'din l-awareness li ninsabu kontinwament taħt ħarsu, konxi li fil-verità qatt maħna waħedna, qatt maħna mhux qegħdin taħt il-ħarsa T'Alla imma il-mulej dejjem qed iħares lejna u qed josservana u jinnota b'attenzjoni kull ma nagħmlu. Jien ngħidilkom illi ħajjitna tinqaleb ta' taħt fuq għall-aħjar. Kieku niftakru dil-verità, mhux biss imma kieku ngħixu fid-dawl tagħha u wkoll kieku nirregolaw ħajjitna biha. B'din il-konsapevolezza ta' dil-verità. Alla jarani, Alla josservani. Però
nitalmu wkoll minn dal-versi li l-mulej mhux biss josservana, però josserva b'mod partikolari talbna. X'qal dwar Sawlu? Ara jitlob. Ara jitlob. Jista' jgħid l-istess dwarek illum il-mulej? Meta jħares lejk? Jew meta jħares lejk aktar jgħid ara ma jitlobx. Ara ma titlobx. Illum. L-aħwa nixtieq impoġġilkom mistoqsija importanti, mistoqsija personali li intkom biss tistgħu twiġbuha fis-sinċerità kollha. Int titlob. Minix nistaqsik għax tlabt, alright, fil-passat, kontx titlob, lanqas qed nistaqsik titlob x'kultant, jew meta ssib ruħek f'xi kriżi taqbad tippanikja, mhux dik il-mistoqsija. Minix qed nistaqsik tirrepetix xi kliem u tgħid xi talbiet bl-amment li fil-fatt huwa talb xejn jekk m'hemmx l-ispirtu ta' talb, mhux l-istess bħal titlob tirrepeti t-talb. Il-mistoqsija aktarx hija għandek ħin kuljum imwarrab fil-ġurnata tiegħek u ddedikat speċifikament għat-talb personali, fil-privat, għandek dal-ħin jew m'għandekx. Sempliċi il-mistoqsija, titlob u tweġiba mhix ikkumplikata li trid tagħti, jew twieġeb iva nitlob, jew twieġeb le ma nitlobx. Issa it-talb l-aħwa, it-talb personali fil-privat huwa l-mod u l-mezz maħtur minn Alla biex jikkomunika il-barkiet ta' tjubitu lilna. It-talb huwa l-post fejn Alla u r-Ruħ jintaqgħu. Fejn int tintaqa' m'Alla. Waqt il-ħin ta' talb, Alla jitkellem u inti tisma'. Inti titkellem u Alla jisma'. Allura t-talb huwa konverzazzjoni sabiħa. Huwa wkoll meta inti titlob huwa l-espressjoni tal-fiduċja li inti għandek f'Alla missier li huwa twajjeb. Dan ifisser meta tersaq lejn it-talb qed turi li inti għandek fiduċja f'dan Alla missierek li jħobbok. Waqt il-ħin ta' talb aħna naqsmu ma' Alla dak kollu li hu tagħna u nirċievu minn Alla dak kollu li hu tiegħu. Waqt il-ħin ta' talb. Jiġifieri huwa il-mezz u l-mument fejn ir-ruħ tista' tintela b'Alla. It-talb huwa wkoll sur ta' protezzjoni l-aħwa għar-ruħ tagħna. Huwa armatura għalina. Huwa arma setana b'saħħitha kontra t-tentazzjoni, kontra id-dnub, kontra l-għadu, kontra Satana. Aktarx milli xi ħaġa żejda u periferali fuq barra, it-talb huwa ċentrali u fondamentali. Ta' bilħaq nistgħu ngħidu li t-talb huwa n-nifs vitali ta' Kristjan li mingħajru ma jgħix. X'għad għall-artist jiddedika ħinu għall-arti, l-atleta jimpenja ruħu ġismu għall-isport u l-Kristjan imissu jkun inklinat u mixħud għat-talb. Madankollu, ir-realtà ħafna drabi tkun differenti. Ninnotaw illi it-talb huwa wieħed mill-aktar doveri spiritwali traskurati mill-parti l-kbira tal-Kristjani. Realtà verità nikkieta ngħidu. Suppost għal tal-inqas jekk xejn minħabba l-gwadan tiegħu, mhux hekk imissu jkun fuq quddiem-nett fil-prijoritajiet tal-Kristjani, però mhux dan, ħafna drabi mhux il-każ. Orajt kemm nies niltaqgħu magħhom imsejħa Kristjani, jqumu filgħodu, morru għax-xogħol, morru d-dar, jiklu, jxorbu, jixtru, jistrieħu, jiddevertu, u waqqas biss jindenjaw ruhom jindirizzaw mqar kelma waħda lil missierhom tas-sema. Ħin u enerġija għal kollox fil-ġurnata, ħlief għat-talb. Din hija realtà u nitniktu meta narawha u nitniktu. Inti wieħed minn dawn persuna hekk li għandek ħin u enerġija għal kollox fil-ġurnata ħlief għat-talb. It-talb
għandu jew m'għandux post fil-ġranet tiegħek, fil-ħajja tiegħek. Għandu valur tistmaħ, huwa priorità għalik għal ħajtek, huwa ċentrali fil-qofol tal-ġurnata tal-ġranet tiegħek jew le. Qabli tirraġuna u tajt, jista' jkun hawn min jgħid f'qalbu fil-verità x'differenza nagħta għamel. Nitlob u ma nitlobx. Ġieli smajta jendi. Nitlob, ma nitlobx mhux xorta. Ħanajdilkom dan, mhux xorta. Mhux xorta titlob jew ma titlobx. Jekk ma titlobx, waħda, m'intix ħadd immatura spiritwalment. Jekk ma titlobx, lanqas ħadd gawdi. Ena u kuntentizza vera fil-ħajja tiegħek. Jekk ma titlobx, wis probabbli bad titriq għar-rigress spiritwali. Sejjer lura spiritwalment. U jekk ma titlobx għar minn hekk, wis probabbli laqqas inti mwieled mill-ġdid. Laqqas biss bdejt. Laqqas biss bdejt. Ħanajdilkom l-ewwel nett mela, min ma jitlobx mhuwiex se matura spiritwalment. Okay? Tafu illi hemm differenzi ovvja bejn il-Kristjani. Għarajt jekk tħarsu madwarkom tindunaw. Hemm Kristjani li kibru ngħidulhom saru ġganti spiritwali u hemm oħrajn li għadhom nani spiritwali. Hija realtà din, nħarsu narawha madwarna. Fl-armata ta' Kristu hemm xi ħud li qegħdin fuq quddiem net fil-qalba tal-battalja u oħrajn lura mitluqin riqdin fuq wara net fl-istess armata. Tixtieq tkun taf għaliex xi wħud forsi li bdew qablek, forsi li bdew miegħek u anke warajk, avvanzaw u maturaw spiritwalment. U inta dek tarbija. Tixtieq tkun taf għaliex? Għaliex avolja għaddew is-snin għadek tħares lejn ħajja tiegħek u ma tarax bidla sostanzjali, bidla li tidher evidenti. Trid tkun taf għaliex minkejja l-pritki kollha li smajt, minkejja dan is-snin kollu għadek taqa' fl-istess vizzi, ma tistax iżżid virtujiet ġodda, trid tkun taf għaliex. Għax ma titlobx. Għax ma titlobx. Għaliex min ma jitlobx mhux ħajimmatura spiritwalment, mhux ħajinbidel, mhux ħajikber. William Law qal min tallem jitlob, tallem l-ikbar sigrit ta' ħajja qaddisa. U ħinja. U dan it-tieni punt. Jekk ma titlobx, m'intix ħadd gawdi l-kuntentizza u l-għena vera f'dil ħajja. Ġesu avżana. Fid-dinja għandkom it-tribulazzjoni. Ġwanni 16. Fid-dinja għandkom it-trabil. Għandkom l-afflizzjoni. Weda u avviż. U kellu raġun jew ma kellux raġun. Għajdu li intom, forsi ma kellux raġun, mhux il-kol kemm aħna nesperjenzaw xi drabi mart, niket, dwejja, problemi, biżat, ansjetajiet. Qegħdin f'din dinja midinba aħna u bħal kulħadd nesperjenzaw il-frott u riżultat ta' dnub li huma dawn l-affarijiet kollha. Dik hija realtà tagħna. Però u x'inhu l-istat li nkunu fih u l-esperjenzi li għaddejjin minnhom nistgħu ingawdu l-kuntentizza l-aħwa. Xorta waħda nistgħu nkunu ħinjin f'dan l-inkwiet kollu. Jekk imqar nifmu ew nibdew nipprattikaw it-talb. Jekk inġorru il-pis kollu tagħna, il-problemi kollha tagħna għand il-mulej fit-talb. Hemmhekk nesperjenzaw lena għaliex hu kapaċi jagħtijinna din. Kemm il-darba mmorru għandu b'dak kollu li nkunu qed nesperjenzaw. Mela allura dak li hu tqil għalina, dak li hu peżanti li jinkwitana, jew ħanġorru aħna u ħanitafġu u ħankunu mdejqin, ansjużi, stressjati. Inkella fit-talb ħanġorruh u nagħtuh lilu u jieħu l-pis tagħna hu. Luteru kien jgħid hekk. L-aħwa ejjew nitolbu u nħallu l-Alla jinkwitaw. Jekk ma titlobx, m'intix ħadd gawdi lena u l-kuntentezza f'dil ħajja. Minkejja id-diffikultajiet.
Ukoll għadna li jekk int persuna ma titlobx, wis probabbli bat jew tinsab fit-triq ta' rigress spiritwali. Taf jew ma tafx, tammetti jew ma tammettix, jekk ma titlobx kuljum sejjer lura bħal granġ. Din hija r-realtà tal-ħajja tiegħek. Għaliex in-nuqqas tal-personali fil-privat sinjal ċarismu li jien qed tiżżerżaq lura. Ma tistax taħrab minnha, wieħed mis-sinjali. Jekk trid tkun taf inti x'sejjer lura, m'intix titlob. Jgħidu li qabel ma persuna taqa' fil-pubbliku, ħafna drabi taqa' wisq qabel fil-privat billi tkun tieqaf titlob. Ħafna mill-aħwa li rajnihom jaqgħu l-ewwel waqa' tagħhom tibda fejn fil-privat, fil-kamra ta' ġewwa, meta jitraskuraw u jabbandunaw it-talb personali ta' kuljum. Il-fatt kieku kellna nażlu karatteristika, waħda fuq l-oħrajn ta' rigress spiritwali ngħidu din. Nistgħu ngħidu ħafna, imma kieku konna ngħidu meta persuna jibda jmur lura meta jieqaf jitlob kuljum fil-privat. L-aħwa nistaqsikom ikunu sinċira, konxi tal-possibilità illi tistgħu tibdew tajjeb u tispiċċaw ħażin. Konxi li intom tistgħu taqgħu lura u taqgħu serjament jew le. Jew da jiġri l-ħadd ieħor u mhux ħajjiġri lili. Tafu kemm nies, naħseb tafu, jekk ma tafux kunu għafu, kemm nies bdew fl-ispirtu u spiċċaw fil-ġisem. Kemm nies ġrew tajjeb imma xi żmien. Kemm nies abbandunaw id-dinja jew xi vizzju, imma wara ftit spiċċaw reġgħu ħadnuh u għanquh magħhom. Ara ma jkunx hawn xi ħadd u ngħidilkom bl-ikbar sinċerità u bl-ikbar umiltà, ara ma jkunx hawn xi ħadd li jaħseb li dan ma jista' qatt jiġri lilu. Le, jien qatt m'intħanaq bħal dak jew bħal l-oħra, ara ma taħsbux. Il-kol kemm aħna rridu nassu mir-rigress spiritwali u jekk hemm mod li aħna ħanibdew nindunaw li sejrin lura jekk nifqu nitolbu kuljum. Mela allura jekk inti tieqaf u m'intix titlob kuljum, wis probabbli bdejt it-triq anke jekk bil-mod il-mod għar-rigress spiritwali. Però mbagħad semmejna ħaġa oħra. U għadna jekk inti ma titlobx kuljum, imissek tiddubita serjament li inti mwieled minn ġdid. Ara jitlob qal il-mulej lil-Ħananija, vera dwar Sawlu, ara jitlob. X'kien il-mulej kmanda, l-Ħananija biex imur għand Sawlu, rajnija x'għamel Ħananija, rajt inti jew. Fejn ibatni f'ħall-iljun, din kienet l-ewwel attitudni u l-ewwel reaction ta' ma tarax mi ħammur għand Sawlu, qed itajjar l-irjus qed joqtol lilna l-Kristjani ma tarax. Fil-fatt għallu sit, smajt minn għand ħafna nies dwar dar raġel, kemm għamel emejjel ħżina l-qaddisin biex ta' fejn ibadni. U l-mulej kif wieġeb? X'uża l-mulej biex iserraħ Ħananija li Sawlu m'għadux l-istess persuna li kien. X'uża l-mulej biex li l-Ħananija konvinċih li issa Sawlu huwa konvertit. Verament issa huwa mwieled mill-ġdid, ara jitlob. Ara jitlob. Mela, dawn il-kelmiet huma sinjal distintiv ta' konverżjoni ġenwina. Minn min? Mill-mulej innifsu l-aħwa. Dana mhux xi pastor qed jgħidlek issa, il-mulej innifsu hawn qed jgħid jekk hemm sinjal distintiv u ġenwin ta' konverżjoni vera ta' twelid x'inhuwa ara jitlob. Ara jitlob. Allura huwa prova ta' min toqgħod fuqha inti. Hija prova aktar milli kieku qal ara jattendi l-Knisja, ara jippriedka, ara jaqra l-Bibja, ara jisma' l-priedki, ara jevanġelizza, iktar minn hekk ara jitlob. Dawn ħwejjeġ kollha li semmejt, il-qari tal-Bibja, l-tendenza titkellem dwar Alla, anki persuna
li mhix konvertita tista' tagħmilhom. Okay? Tifhmu għadin? All right? Persuna li mhux imwilda mill-ġdid jista' jagħmel dal-affarijiet kollha. Kollha jista' jagħmilhom dawn l-affarijiet, però it-talb veru, it-talb kif għandu jkun ma jagħmlux persuna jekk ma jkunx imwieled mill-ġdid. Okay? Ġifieri importanti li nifhmuh dal-punt. Jekk ma nitlobx niddubita serjament li jiena mwieled mill-ġdid. Għaliex appena l-grazzja titferra fija, min ġo fija jibda joħroġ it-talb. Dejjem. Nathaniel Vincent qal, kif tarbija titwieled tibki. Appena midneb jitwieled mill-ġdid, jitlob. Dik hija ir-realtà ta' Kristjan. Għalhekk il-mulej assiguraħ il-Ħananija illi Sawl ta' Tarsu kien ikkonvertit ta' bilħaq għax osservaħ u rah li kien qed jitlob. Mela, Kristjan ġenwin ikkonvertit vera iqis it-talb personali fil-privat ta' kuljum bħala priorità. Neċessità, bżonn li ma jgħaddix mingħajru. All right? Jixtieq jitlob. Irid jitlob, fil-fatt jitlob. U minkejja d-diffikultajiet u l-ostakli jibqa' jitlob u jsib il-ħin biex jitlob. Jitlob fil-privat, kif qed ngħidilkom, kuljum u anke jingħaqad fit-talb mal-aħwa fil-laqgħat tat-talb. Għaliex ta' bilħaq ingħata ħajja spiritwali. Minħabba f'hekk ma jistax ma jitlobx ifhmu għadin. Ma jistax. Huwa nnifs, jekk qed ngħix nieħu nnifs. Ħajja spiritwali trid tkun espressa fit-talb l-aħwa, fit-talb. U jekk minix qed nitlob niddubita serjament jekk kienx hemm miżruħ fija il-ħajja spiritwali. Int titlob jew ma titlobx. Dal-kliem jgħod għalik tqisu t-talb fil-privat bħala priorità jew le. Hija din realtà u esperjenza għalik regolari tal-ħajja tiegħek. Importanti l-aħwa li tistaqsulkom infuskom. Għaliex jekk it-talb għadu jokkupa post baxx fl-esperjenza tiegħek, jew laqas għandu post fl-esperjenza tiegħu, għas tara l-ħajra li titlob, waqqas il-prattika li titlob, nerġa' ngħidlek, iddubita serjament. Illi inti mwieled mill-ġdid. Isemgħu x'qal John Bunyan, qasira u vera. Jekk int bla talb, int bla Kristu. Jekk int bla talb, int bla Kristu. All right, issa jiena kultant ngħid imma xi wħud minnkom tibqgħu xorta tresqu argumenti. Meta tisimgħu dal-kliem. Avolja ma titolbux. Okay? Tibqgħu tresqu argumenti biex b'xi mod tiġġustifikaw il-ġenwinità tal-fidi tagħkom. Tisemgħu dal-kliem u tgħid imma le jiena xorta isli nifsi Kristjan, jiena xorta mwieled mill-ġdid. Isemgħuhom argumenti hemm lista sħiħa ma antikom ftit. Jiena Kristjan tax jiena kont Kattoliku u issa ħriġt. M'għadniex fit-Knisja Kattolika, issa qiegħed f'Knisja Evanġelika. Jien tammit meta kont kbir issa, għax kont naf x'qed jiġri, nattendi Knisja Evanġelika, nattendi l-laqgħat, kull laqgħa li jkollhom nattendi, nieħu sehem fl-ikla tal-mulej. Kultant naqra l-Bibja, anzi forsi anke ħafna drabi, u nisma' ħafna pritki fuq YouTube. Jiena nqassam il-letteratura. All right, ħafna letteratura, u nagħmel likes fuq Facebook post fejn ara Jesus u fejn ara Bible. Nfajjar like, left, right and center, nagħmilhom dal-affarijiet, nitkellem u niddiskuti mal-oħrajn fuq ix-xogħol, fuq Alla. Tista' ġib xi argumenti ieħor. Kulħadd iġib dak l-argumenti illi b'xi mod jikkonvinċi lilu nnifsu li għax jagħmel dawn l-affarijiet huwa Kristjan. Però nerġa' ngħidilkom u nirrepeti, dawn il-ħwejjeġ kollha anke persuna li mhux imwilda mill-ġdid jagħmilhom. Kapaċi jagħmilhom. Kull ma tagħmel int u jagħmel aktar. Xi ħadd darba qal li int kapaċi timbaħ, da ma jagħmlekx kelb. Tista' ssaffar, imma billi ssaffar ma ssirx għasfur. Ifhmu għadin,
Anke persuna mhux inwieled mill-ġdid jista' jagħmel dal-affarijiet kollha. Il-prova mogħtija minn Alla tal-ġenwinità tal-konverżjoni tiegħek li ta' lil Ħananija ara jitlob. U dan jgħod ukoll għalik jekk trid prova ta' min toqgħod fuqha intix Kristjan veru. Hemm ħares, hemm mibda biex tħares, nitlob jew ma nitlobx. Ħares lejn ħajja tiegħek u għid ara nitlob jew ara ma nitlobx. Din l-evidenza l-aħwa, u nixtieq nenfasizzahilkom għaliex in-nuqqas ta' talb skont il-mulej huwa sinjal ta' nuqqas ta' ħajja spiritwali. Issa permettuli immorru pass oltre. Tiftakrux għal Ġesu Nikodemu, Ġwanni 3, tassew ngħidlek, jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid, ma jistax jara saltnet Alla. Mela f'mod tajjeb di, il-kwistjoni serjissima. Jekk ma titlobx, m'intix inwieled mill-ġdid. Jekk m'intix inwieled mill-ġdid, m'intix se salva. Daqshekk hija serja l-biċċa. L-aħwa di l-problema tagħna. In-nuqqas ta' talb, huwa biss sintomu, sinjal ta' nuqqas ta' ħajja spiritwali fik. Jekk hemm nuqqas ta' ħajja spiritwali fik, m'intix ħatara saltnet Alla. Astara, aħseb wara kemm ħadd tidħol fiha. L-istedina tiegħi wkoll allura likom hija din. Fittex rimedju illum qabel għada. Jekk kien persuna li ma titlobx u għandek dubju serju dwar x'int, fittex rimedju illum qabel għada. U s-soluzzjoni taf x'inhi? Is-soluzzjoni mhix li tagħmel xi sforzi kbar titqanżaħ biex tibda titlob ta'. Is-soluzzjoni, ir-rimedju mhuwiex li tagħmel xi riżoluzzjoni mill-lejla ħanibda nitlob, mhux hemmhekk. Tkunu qed taħlu l-enerġija u taħlu l-ħin. Jekk tridu soluzzjoni għall-istat u għall-qagħda u l-problema li jista' jkollkom, tridu tmorru fil-qalba. Ħajja ġdida għandi bżonn jiena, għaliex imbagħad bħala riżultat tagħha mbagħad nesperjenza jkolli x-xewqa l-ħajra u nipprattika t-talb. Ġwanni 6, il-laħam ma jiswa xejn u l-ispirtu li jagħti l-ħajja. Mela jekk trid tesperjenza tibdil veru mhux ta' parsi, tibdil radikali fil-fond mhux tibdil superfiċjali, alright, jekk trid tara l-frott, frott li jibqa' mhux frott li wara ftit jispiċċa jitbil, jekk trid dan ix-xogħol irid isir mill-Ispirtu Santu fik. U nutli toqgħod tisforza u titqanżaħ u tagħmel deċiżjonijiet għax mhux ħajrnexxielek. Ix-xogħol irid isir fik u jrid isir mill-Ispirtu Santu. U xogħol taf x'inhu jagħtik ħajja ġdida. Iweldek mill-ġdid. Mela allura hekk trid tagħmel xi ħaġa. Taf x'trid tagħmel. Iddeċiedi li kuljum titlob lil Alla li permezz tal-Ispirtu Santu jagħtik ħajja ġdida. Komplikata din, sempliċi din, kapaċi tagħmilha din, u żgur. Mulej għandi dubju, qed niddubita, mulej tini ħajja ġdida. U taf meta taqaf titloba dik, taf meta taqaf titloba, ibqa' tloba sakemm tara l-evidenza ta' dik il-ħajja ġdida. Xi tkun ħajra u xewqa naturali għat-talb. Kif tibda tara dik fik, mhux bitqanżieħ, naturalment trid titlob, naturalment trid tixxirek malla. Hemmhekk tibda tinnota li t-talba tiegħek instemat u tista' tieqaf titloba u titlob għal affarijiet oħra. L-aħwa importanti illi illum ikun opportunità għalikom li jekk għandkom dubju dwar l-istat tagħkom ma tibqgħux tattu għajnejkom, ma tiftħuhom u ma ġara xejn. Ma ġara xejn li tinduna jekk int qiegħed fi stat ħanajtek ta' mhux fi stat li kont immaġina li qiegħed fih, li qiegħda fih, għax tista' tagħmel xi ħaġa. U aktar milli inti x-xogħol ħajamlu Alla fik. Għaliex il-ħajja ġdida, riġenerazzjoni huwa qatt divin.
u għat li Alla waħdu jista' jagħmlu. U inti m'hemm xejn x'tista' tagħmel. Ora ftakru għadin, ir-riġenerazzjoni huwa għat ta' Alla waħdu fik. Alright? Ma tista' tikkontribwixxi xejn biex titwieled minn ġdid. Sempliċiment poġġilek innifsek fil-preżenza ta' Alla u titolbu biex jaħdem dan ix-xogħol għaddis fik. Kelma lilkom li titolbu regolarment. Żommu t-talb personali fil-privat tagħkom fiċ-ċentru ta' ħajjitkom l-aħwa. Għatuh l-ogħla priorità. Meta tersqu lejn Alla fit-talb, għamlu dan dejjem fis-sinċerità. Trasparenza u onestà quddiem Alla, tinsewha qatt. Ersqu lejh b'kuxjenza safja, ersqu lejh b'riverenza, b'timenza, bil-biża' ta' Alla ngħidula. Ersqu b'umiltà, ersqu lejh Alla b'dipendenza sħiħa fuqu. Ersqu wkoll b'fiduċja u konfidenza li hu missier u ħajilqak dejjem qiegħed kif qiegħed. Tinsab li ma stat tinsab. Ħalli talbkom ikun talb dejjem trinitarjan. Titlob il-missier f'isem Ġesu imqanqal mehum mill-Ispiritu Santu. Ħalli talbkom ikun dejjem skont ir-rieda ta' Alla u fi qbil magħha. Neżortakom l-aħwa li titolbu bil-fidi, itolbu bil-fidi, itolbu bil-ħeġġa, b'entużjażmu mhux b'telqa, b'apatija, itolbu biqlubija, persistenza u stennija, mod speċjali meta tresqu l-petizzjonijiet tagħkom, stennew li Alla jismakom. Ħalli talbkom ikun bilanċjat u jkollu t-taqsimiet ngħidulhom tat-talb. Ibbilanċjaw sa fejn hu possibbli, inkludu t-taqsimiet tat-talb, inkludu l-invokazzjoni ngħidula li ssieħ isem Alla fil-bidu, inkludi l-qima, għati qima l-Alla għall-karattru tiegħu, għall-dusija tiegħu, ir-ringrazzjament, ringrazzjah il-Alla, kollok lista żgur sħiħa. Għamel li fit-talb ikollok l-affermazzjoni, jiġifieri jaħseb verità u afferma, u afferma l-fiduċja tiegħek fija li ntħaddana u temmina. Waqt it-talb jalla ikollok jiena l-indiema personali kif dnibt bil-ħsieb, bil-kliem, bix-xewqat, għamilt dak li Alla qallek tagħmel xi ma għamilx dak li Alla qallek biex tagħmel. Daħħal il-petizzjoni, bżonnijiet tiegħek resshom quddiem Alla, l-interċessjoni, bżonnijiet tal-oħrajn. Waqt it-talb, tinsix tara it-talb bid-dedikazzjoni. Iddedika kuljum ħajtek għalih, mulej ġurnata ġdida. Ħanejx għalik. Ħanejx għalik ħankun dawl melħ tal-art. Talmu wkoll kif tużaw iskiet, mumenti ta' skiet waqt il-ħin ta' talb tagħkom. L-aħwa tolbu kif tafu, imma tolbu. U ibqgħu itolbu. Itolbu dejjem. Tħossukom kif tħossukom. Tkunu f'liema stat tkunu itolbu u jtolbu dejjem. U jtolbu ta' sikwiet. Kuljum bħalma tiklu l-ikel kuljum itolbu kuljum l-aħwa. Nafu t-talb ħajibqa' dejjem battalja. Battalja kontra distrazzjonijiet, fixkil, ħsibijiet, skoraġġiment, il-ġisem tagħna jmewwitilna x-xewqa talb, Satana jmewwitilna, d-dinja tfixkilna, it-talb ħajibqa' battalja l-aħwa. Però iċċedux għal dak lajta tas-sirena li tgħidlek mhux titlob. Iċċedux, irreżistu dik lajta li tgħidilkom biex tatraskuraw it-talb. Isru l-aħwa tolbu, għaliex hemm ħafna affarijiet li ħajamlu sforz biex jisirqulek l-attenzjoni tiegħek, biex jisirqulek il-ħajra tiegħek għat-talb. Titraskuraw qatt it-talb ta' kuljum. Għaliex huwa l-ikel spiritwali tagħkom. L-ikel li għandkom bżonn. L-ikel veru illi jissollevakom. L-ikel illi jissodakom u l-ikel li jinvigorakom. Dan huwa t-talb l-aħwa. Mela allura titraskurawx. Jekk tridu tibqgħu sħaħ, jekk tridu tikbru, timmaturaw, tissaħħu fil-fidi. Kemm sabiħa l-aħwa u komfortabbli l-verità li l-kol kemm aħna ninsabu kontinwament taħt ħarset Alla. Vera, komfortabbli immens. U jarana. U jinnotana. Speċjalment jinnota talbna. Il-mulej Alla mhuwiex impressjonat wisq b'affarijiet jew attivitajiet
sal-punt li jiddikjara ara. Ma tantx jimpressjona l-mulej. Jiġifieri m'hemm xi ħaġa li jara l-mulej jgħid ara, imma meta jinnota. Persuna fit-talb hemmhekk iva jgħid ara, jitlob. Ara, titlob. Persuna li titlob qed tiġbed l-attenzjoni tagħha. Hija tkun dik il-persuna. Amen.